Matul din is-sena, il-Pulizija mit-taqsima tat-traffiku mistennija tintensifika r-road checks fit-toroq Maltin. Fil-fatt matul din is-sena, il-Pulizija mistennija tintensifika l-preżenza tagħha fit-toroq kemm bil-lejl u anke binar, u l-korp mistenni adotta stil ġdid fuħut minn dawn it-tfittxijiet sabiex jilħaq standards Ewropej u se jaħdem id fit ma' korpi tal-Pulizija Ewropej oħra. Sostna dan l-Ispettur Pier Guido Saliba meta One News segwa lejl ta' ħidma mal-Pulizija ta' Traffiku. Bħal Operation Enable fejn ħan iċċekkjaw fuq il-blue badges li kull min qed juża tajjeb, li kull min qed juża l-parkeġġi tagħhom ikun qed jużaw mhux għandhom id-dritt li jużawhom. Għandna l-Operation Truck Canvas fejn ħan iċċekkjaw nagħmlu enfasi madwar l-Ewropa kollha fuq trakkijiet u fuq xarabankijiet ħalli naraw li kollha jkunu ta' standards kif suppost. Hemm l-Operation Safe Holidays li għandha x'taqsam mas-sajf u ħannaraw li kull min qed jiċċaqlaq minn posta l ieħor mhux qabba l-vettura żejjed, il-passiġġieri kollha għandhom sit u għandhom is-seatbelt kif suppost. Il-lejl ta' ħidma tal-Pulizija beda blaqa immexxija mill-Ispetturi responsabbli fil-garaxx tal-Furjana. Min hemm l-uffiċjali jirħewla lejn postijiet strateġiċi buħut minnhom jieqfu fid-daħla ewlenija tal-Mekka tad-divertiment Paċeville. Minnu fih bdew iwaqfu għadd ta' karozzi u sabu qatt ta' irregolaritajiet, xogħol li baqa' għaddej anke f'ħinijiet minnhom ix-xita u s-silġ bdew jippersistu. L-Ispettur Saliba jispjega li l-iskop ewlieni ta' dawn ir-road checks u li l-Pulizija jkollha preżenza qawwija fit-toroq u bekk isservi ta' deterrent fost oħrajn biex dawk li joħorġu jiddevertu ma jabbużawx mix-xorb. Fil-fatt, il-Pulizija żomm magħha qatt ta' breathalyzers f'każi ta' suspett ta' persuni isuqu taħt l-influenza tal-alkoħol. Nagħmlu numru ta' linijiet fejn qed nagħmlu lan tal-prevenzjoni, ġifieri aħna li fatt li qed nkunu preżenti u viżibbli għal bniedem jaħsebha darbtejn qabel ma jikser liġi, pereżempju fejn jidħol xorb u sewqan, fejn jidħlu drogi. Niċċekkjaw li naraw l-vetturi ma jkunx hemm affarijiet li mhux suppost hemm fihom bħal drogi, armi splussiv u affarijiet simili. L-Ispettur Saliba jgħid li din il-ħidma se tkun mifruxa madwar il-pajjiż kollu, inkluż f'Għawdex, fiem differenti tal-ġimgħa. Se jkunu mod studjat, jiġifieri mhux ġast tfaċċajna triq għax insertajna qomna filgħodu ħanejdu ħanaraw dit-triq, imma ħanaraw anke skont l-ammont ta' inċidenti li jkun hemm u skont xi investigazzjonijiet li jkollna u skont intelligence li jkunu din niġbru u minn hemmhekk ħanaraw fejn l-aktar li ħajkunu effettivi dan ir-road checks ħalli nassiguraw ir-road safety għal kulħadd. Waqt li l-Pulizija kienet għaddejja b'ħidmieta f'San Ġiljan, surġent tal-Pulizija lemaħ vettura mill-bot tagħmel U-turn mal-lirat il-Pulizija. Għaldaqstant is-surġent Norman Xwireb segwa l-vettura u waqqafha bis-swit l-assa ta' San Ġiljan fejn sejjaħ għall-għajnuna tal-kollegi tiegħu minħabba li x-xufier allegatament irreżista lill-uffiċjal. Ir-riżulta li fil-vettura kien hemm 3 irġiel barranin u li x-xufier ma kellux liċenzja tas-sewqan. Fil-fatt, il-persuni ttieħdu fl-assa ta' San Ġiljan fejn skattaw l-investigazzjonijiet. Mhux esklus li xi persuni jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin u One News huwa infurmat li wieħed mill-passiġġieri kien jinsab f'pajjiżna aktar milli permess bil-viża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.